Bħala parti minn sensiela ta' proġetti infrastrutturali li qed isiru fit-toroq arterjali li joħolqu konġestjoni ta' traffiku, beda x-xogħol fuq it-twessieħ tal-bypass bejn il-Marsa u l-Ħamrun li minna jgħaddu aktar minn 50,000 karozza kuljum. U għaw jżur ix-xogħlijiet, il-Ministru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borch spjega li permezz ta' dan il-proġett li se jiswa mal-5 miljun euro, il-bypass se jkollha 3 karreġġjati fuq kull naħa. Il-Ministru spjega kif bħalissa hekk kif tixref il-mini ta' Santa Venera fid-direzzjoni lejn il-Marsa, iż-żewġ korsiji tal-karreġġjata jingħalqu għal waħda. Qal li din id-diffikultà toħloq xkiel għal dawk li jkunu għaddejjin minn din it-triq, b'aktar dewmien u aktar riskji ta' inċidenti. Spjega li dan l-ostaklu qed jolqot ħażin ir-rotta minn Ħattart lejn Ħalqormi permezz tal-imrieħel bypass li tingħaqad mal-bypass bejn il-Marsa u l-Ħamrun f'din il-parti ta' triq ukoll. Għalli fid-direzzjoni opposta hemm diffikultajiet ta' dewmien simili fil-korsija li taqqa' triq Ħalqormi mal-bypass. Il-Ministru qal li bil-karreġġjati l-ġodda dawk li jkunu ħerġin mill-mina ta' Santa Venera u dawk li jkunu ġejjin minn fuq il-pont tal-imrieħel bypass se jkollhom il-korsiji iddedikati għalihom. Dan mingħajr il-bżonn li żewġ korsiji jingħaqdu f'waħda. Fid-direzzjoni opposta se tiżdied korsija oħra sabiex ittaffi d-diffikultajiet tal-konnessjoni ma' triq Ħalqormi kif ukoll għal dawk li jkunu qed isuqu mill-Marsa lejn il-mini ta' Santa Venera u l-imrieħel. Dan biex fi kliemu titnaqqas il-konġestjoni f'żona oħra li fiha s-sewwieqa jeħlu fit-traffiku. Anke bejn issa żewġ proġetti importanti, il-proġett tal-Kapparelli u għal-Est u l-proġett tal-Marsa li għaddej ġmielu, għandna dan il-bottleneck u rridu nindirizzaw. Aħna nħossu l-pols tan-nies, aħna nafu li n-nies huma frustrati bid-dewmien tagħhom fuq it-toroq tagħna u rridu naħdmu. U hekk iddeċidejna li nagħmlu billi tellaqna dan il-proġett. Il-Ministru Borch qal li l-ippjanar tal-proġett ilu għaddej mis-sajf li għadda biex xogħol ta' tħammil jibda fil-jiem li għaddew. Il-proġett li huwa indipendenti minn dak tal-junction tal-Marsa mistenni jitlesta fi żmien 13-il xahar. Il-Ministru Ian Borch qal li x-xogħol li se jitmexxa mid-Direttorat għat-Toroq se jsir bl-inqas inkonvenjent possibbli għas-sewwieqa fejn se jittieħdu miżuri biex it-traffiku jibqa' miexi b'mod normali. Huwa spjega li dan huwa mod ġdid ta' kif qed isir ix-xogħol fejn differenza milli kien qed isir qabel, proġetti kapitali qed jiġu ppjanati biex jibdew u jitlestew fi żmien ftit xhur. Il-Ministru temm billi fakkar fi proġetti oħra li qed isiru bħat twessieħ ta' qatt ta' toroq u żoni fejn hemm roundabouts li qed jiċċekknu, proġetti li fi kliemu huma żgħar iżda li qed iħallu impatt pożittiv fuq it-traffiku f'pajjiżna.